Fl-aħħar 24 sija l-pandemija tal-COVID-19 f'pajjiżna ħasdet ħajja oħra sabiex bekk l-ammont totali ta' vittmi ta' dan il-virus fil-Gżejjer Maltin tela l 741. Bejn l-erba' u l-ħamis pajjiżna rreġistra 539 każ ġdid filwaqt li fortunatament fiequ 265 persuna. Għaldaqstant, il-każi attivi issa laħqu is-6231. Ta' min jiġi nnotat li f'temp ta' ġimgħa f'pajjiżna ġew irreġistrati 3473 każ ġdid. Dawn huma biss dawk il-każi li huma magħrufa mal-awtoritajiet għaliex min qed jagħmel is-self-kit id-dar mhux neċessarjament qiegħed jirrapporta l-każi, għalkemm huwa mħeġġeġ jagħmel dan għal fini ta' contact tracing. Kull min jittestja pożittiv huwa mitlub bil-liġi sabiex joqgħod id-dar kwarantina għal 7 ijiem sakemm joħroġ test li huwa negattiv. F'każ li wara ġimgħa jibqa' pożittiv għandu jagħmel 3 ijiem oħra f'iżolament. Intant, skont informazzjoni li kiseb Net News bħalissa f'Mater Dei hemm 5 swali li huma mimlija bil-pazjenti tal-COVID. Diversi tobba u infermieri li tkellmu ma' dan l-istazzjon spjegaw kif l-isptar preżentament jinsab merreq bil-pazjenti u dan meta ninsabu fil-perjodu tas-sajf.